Iċ-ċifra li ġbarna llum biex inkomplu nagħmlu proġetti fil-missjoni hija ta' 495,113 euro. Din hija s-somma finali li jinġabret waqt il-maratona ta' Missio Malta li saret matul il-jum tas-Sibt. Maratona li kienet suċċess minn kull aspett u li kienet festa ta' solidarjetà. Missio Malta tifforma parti minn organizzazzjoni kattolika li tinsab f'aktar minn 160 pajjiż u li tgħin lil persuni foqra permezz ta' finanzjament ta' proġetti differenti. Il-maratona ta' din is-sena kellha tema il-Missio Int għaliex bid-donazzjonijiet tal-familji Maltin u Għawċin aktar proġetti se jkunu jistgħu jsiru realtà u allura aktar nies ikollhom ħajja aħjar. Fost l-oħrajn Missio Malta qed tippjana li tibni skola għall komunità tal-Masai fil-Kenja fejn dawn in-nies għandhom kultura unika u allura jsibuha diffiċli sabiex jintegraw fis-soċjetà. Din l-iskola għandha tgħin il-komunità tal-Masai sabiex ikollhom futur b'edukazzjoni xierqa. Barra minn hekk din l-organizzazzjoni tgħin ukoll il dawk in-nies li jbatu minn xi tip ta' marda sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Matul il-maratona ġbir ta' fondi kien hemm preżenti l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Ibn Unil li marru jikkontribwixxu għal ġbir f'din il-maratona.